Id-deputat tal-Gvern Carmelo Abela huwa l-uniku Ministru tal-Affarijiet Barranin Malti li ltaqa' personalment u uffiċjalment ma' Mikhail Gorbachev wara li sfaxxat l-Unjoni Sovjetika. Huwa kien iltaqa' ma' Gorbachev fil-binja tal-Fondazzjoni Gorbachev f'Mosca fl-20 ta' Awwissu tal-2019 u kien infurmah dwar l-avveniment li kien qed jitħejja f'Malta biex jitfakkar it-30 anniversarju mill-laqgħa għolja bejnu bejn il-President tal-Istati Uniti George Bush. Dan l-avveniment kien ġie organizzat mill-Gvern Malti biswit il-mafkar tas-summit f'Birzebbuġa fil-bidu ta' Diċembru 2019. Carmelo Abela qal li huwa kien żar Mosca b'impenji uffiċjali u ħass li kif kien hemm kien opportun li jinforma lil Gorbachev personalment fuq il-kommemorazzjoni li kienet qed titħejja f'Malta. Huwa jiftakar li Gorbachev kien marid u kien saħansitra rikoverat, iżda rranġa biex ħareġ mill-faċilità fejn kien qed jiġi rikoverat biex seta' jilqa' b'dinjità li delegazzjoni Maltija fil-binja tal-fondazzjoni tiegħu. Ikkummenta kif Gorbachev kien jidher fraġli meta daħal fil-kamra jimxi bl-għajnuna ta' frame, iżda mbagħad kien b'saħħtu, ċar u profond fi kliemu fl-atteġġament tiegħu. Wara x-xewqa li attendi. U fil-fatt anki wara li ntemmet iż-żjara l-ambaxxatur infurmani li kellu telefonata u qal isma' li Gorbachev jixtieq jiġi Malta. Qedlu ambaxxatur qed liena pjaċir tiegħi li jiġi, qedlu ovvjament naf l-istat ta' saħħa tiegħu. Qedlu però l-fatt li jixtieq li jiġi ċertament hija xi ħaġa sabiħa li wieħed japprezza. Il-fatt li ma ġiex kien għax istobba żemmew. Fil-fatt dak il-messaġġ irrekordjat ta' Gorbachev kien l-aħħar wieħed tiegħu lil Maltin u Lawċin. Черта под холодной войной. Правда, вы не смогли обеспечить для участников саммита безоблачную погоду. Carmelo Abela qal li wara li sar l-avveniment f'Malta, Gorbachev insista li organizza f'Mosca attività oħra biex ifakkar is-summit ta' Malta. Għal din l-attività stiednu biex jipparteċipa bħala Ministru f'isem Malta, iżda għal raġunijiet ta' kalendarju ma setax. Madankollu pparteċipa f'isem pajjiżna l-ambaxxatur ta' Malta Russja, Pierre Claver Agius. Li żgur l-istorja se tiġġudikah, issa jkun hemm min jiġġudikah b'mod tajjeb u jkun hemm min jiġġudikah b'mod inqas tajjeb. Però ċertament li Gorbachev tal-kontribut tiegħu għal paċi fid-dinja ma fittix li jingħalaq fl-Unjoni Sovjetika u li jżomm l-Unjoni Sovjetika kif konna nafuha, imma kien pjuttost persuna li ħalla l-affarijiet jiġru. Il-waqa tal-ħajt ta' Berlin, il-pajjiżi li kienu parti mill-Unjoni Sovjetika li saru pajjiżi indipendenti reġgħu.